Il-qtil ta' Nicolette Girsha ħasat li l-poplu Maltu għawċi kollu, iżda bil-wis iktar li l-qraba ta' Bernice Cassar, żewġ vittmi li nqatlu f'sitwazzjoni simili ta' xulxin wara xhur ta' abbuż mill-allegat qattiela tagħhom. Ma' professur Andrew Azzopardi tkellmet oħt Bernice Cassar, Alessia, fejn qalet li ma tistax temmen li wara l-qtil ta' oħta ftit xhur wara rajna qtil ta' mara oħra li l-istess bħal Bernice kienet talbet l-għajnuna tal-pulizija iżda l-azzjoni kienet tard wisq. Mhijiex faċli għall-vittma li tmur u tagħmel rapport. Mela meta għandna persuna daqshekk resilienti, daqshekk kuraġġuża li qed tmur u tagħmel rapport. Ifisser li missejna l-qiegħ. Eżatti, irridu nifhmu li din most probably ma kienitx l-ewwel darba li qed taffaċċja din is-sitwazzjoni. Ġejja minn ħafna dubji, most probably minn li l-isħaħ ma torqodx. Xi kultant snin twal iġġarrab il-martirju li tkun għaddejja minnu. U allura il-moment li persuna daħlet id-depo jew il-ħabs illum hemm il-ħab ta' Santa Lucia marret hemmhekk u iddeċidiet li tagħmel rapport. Din il-persuna mbagħad minn hemmhekk tittingħata protezzjoni. Dan apparti li l-Kummissarju tal-Pulizija tefa' attenzjoni fuq il-fatt li skontu Girsha ma rridix tagħmel risk assessment. Voice clip ta' Girsha jgħid li dan mhux minnhom. Fil-każ ta' Bernice, ir-risk assessment kien ġie offrut lilha biss l-ewwel darba li għamlet rapport. U Bernice għamlet 5 rapporti. L-ewwel darba. Anka meta għamlet ġiex rapporti fejn kien hemm il-protection order. Ma kienx ġie offrut lilha risk assessment. U anka ma kienux jafu għalfejn meta tkellimna aħna mal-pulizija ma ġietx offruta risk assessment u qalulna jista' jkun li rrifjutatu. Ovvjament ma kellhomx il-karti qudiemhom dak il-ħin ma qalulniex b'ċertezza u jien ninsab ċerta li Bernice ma kienitx irrifjutat risk assessment għax Bernice speċjalment fl-aħħar fl-aħħar 9 tiem ta' ħajjitha kienet imbeżza ħafna. Bernice kienet qed tħoss li ħatmut. Oħt Bernice qalet li ma ħassitx li konferenza tal-aħbarijiet li saret sigħat wara l-qtil ta' Nicolette Girsha kienet f'posta. Meta tisma' isa strateġija jien ekkat fil-post tiegħi li hija isa strateġija rehearse strategy. Isa biex tneħħi l-attenzjoni minn fuq il-fatti għal narrattiva li tgħidilna isma' maħna qegħdin nagħmlu xogħolna ma naħsibx dak huwa l-punt ta' konferenza tal-aħbarijiet wara qtil. Bil-qraba ta' Bernice iħossu li l-qtil ta' Nicolette u Bernice huma wissimili tant li l-iktar qtil riċenti seta' kien evitat. Rabja bdiet tikber u timbet fina meta bdejna nindunaw li kien hemm ċertu patterns li kienu simili. ċertu patterns li kienu simili fej Nicolette bħal Bernice għamlet ir-rapporti tagħha. Nicolette bħal Bernice kienet tidher li kienet imbeżza. Dan apparti li żiedet tgħid li l-proċessar tar-rapporti mill-Pulizija qed japprova kif qed jieħu wisfitul. Waqt li dawn ir-rapporti jkunu qegħdin jiġu proċessati. Oħti għamlet ġiex rapporti meta kien hemm ħruġ ta' protezzjoni. Kien hemm il-protection order. Ma tax konfort il-protection order. 9 tiem. Bernice kellha 9 tiem mill-ewwel rapport li għamlet, mill-ewwel ksur tal-protection order u biss 24 siegħa qabel. Waqt li r-rapporti qegħdin jiġu proċessati, in-nisa jmutu. Ifakret kif jekk vittma waslet biex tmur tagħmel rapport, is-sitwazzjoni tkun waħda serja ħafna. Jekk ma jkunx hemm azzjoni mill-ewwel u għalhekk tibt jiena li fil-burokrazija u fil-qabda tal-burokrazija kollha nibdew nitilfu n-nies. Wara li inti tagħmel rapport u hemm ordni ta' protezzjoni, hemm riskji kbar. Ir-riċerka turina li meta wieħed jagħmel rapport, ir-riskju tiegħu jikber. Balessia tgħid li jeħtieġ li jkun hemm tibdil minnu fih biex ma nibqgħux naraw it-telf ta' persuni. Jekk hemm illum il-ġurnata 60 uffiċjal qegħdin jaħdmu fid-DV units li għandha sewwa Santa Lucia u d-depo, ejja naraw li huma biżejjed dawk is-60 mhux għax żidna għal 60 ifisser li dik l-estejni. Rridu naraw jekk 60 u mhix effettivament biżejjed workforce biex inkopru il-bżonn li hemm. Chris Immamo għal Net News.